ċelebrazzjoni brijuża fl-istess waqt imsejsa fl-ispiritualità u reliġjużità għal komunitajiet ta' persuni li huma residenti Malta u jitħattu bl-Ispanjol. Minn Kolombjani, Messikani, Arġentinjani, Peruvjani, Ekwadorjani u Brażiljani għal Spanjoli li jgħixu Malta. L-atmosfera fil-Knisja hija mimlija entużjażmu u d-disa li saret fil-Knisja tal-Madonna ta' Loreto fi Gwardamanġa biex jiċċelebraw il-Miliet. ċelebrazzjoni li saret minn Father Marcel Portelli mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl li jagħmel 40 sena jgħix il-Peru. Ħafna ġifieri Spanish speaking, ħafna. U l-ewwel darba li mort qabel konna nagħmluha San Grigor ta' Sliema, l-ewwel darba li mort qajt imbellaħ kien hemm xi 180 ruħ. Jispikka l-ispirtu komunitarju fost dawk li kienu fil-Knisja. And also we have the time for the kids to learn what is coming, to prepare our heart and our faith for the arrival of baby Jesus. Sister Rosette li tadda qatit fit-ħejjiet tal-Qudiesa qalet li ċelebrazzjonijiet festivi tal-Miliet huma l-kulħadd. Modi diversi skont il-kulturi tal-pajjiżi, il-mod ta' kif niċċelebraw il-Quddies, il-mod ta' kif nilqgħu il-Ġesu Kristu fil-ħajja tagħna. Fil-Knisja saret ukoll il-purċissjoni tradizzjonali b'Ġesu Bambin, bit-tfal li bsin il-kostumi tipiċi assoċjati mal-ġrajja Biblika. Wielet f'maxtura, f'miret far. Ara naqra, il-mulej kif ried jiġi fostna.